Il-Kummissjoni Ewropea konfermat li l-proġett tal-pipeline tal-gas bejn Malta u Sqallija huwa proġett interess komuni. Skont ir-regoli Ewropej, il-Kummissjoni Ewropea tqis kull proġett propost fis-settur tal-enerġija kull sentejn. Imbagħad toħroġ b'lista ta' dawk li jissejħu proġetti ta' interess komuni. Dan ikun ikkalkulat skont kriterji stretti u sistema ta' punti. Proġetti jirnexxilhom jagħmluha fil-lista li jistgħu jgħinu stati membri jintegraw is-swieq tal-enerġija, jiddiversifikaw is-sorsi tal-enerġija u jsolvu l-iżolament ta' ċerti stati membri fl-Unjoni Ewropea. Il-fatt li l-pipeline tal-gas bejn Malta u Sqallija jinsab fil-lista ifisser aktar aċċess għal permessi neċessarji u titjib fil-kundizzjonijiet regolatorji. Ifisser ukoll aċċess għal fond Connecting Europe li għaliha ġew allokati 5 biljun euro punt tlieta sa 5 snin oħra. Aktar kmieni din is-sena Malta ngħatat 400,000 euro fondi Ewropej mill-istess fond biex setgħu twettqu studji dwar il-pipeline tal-gas. Il-kumpanija Tractable Engineering kienet kummissjonata biex twettaq dawn l-istudji sabiex fost oħrajn tiġi identifikata l-aħjar rotta għal kilometru punt 2 bejn Ġela u Dellimara. U stmat li l-istudji jitlestew fi żmien sena u nofs. La darba jkunu finalizzati jkunu jistgħu jinħarġu l-ispeċifikazzjonijiet ta' tender. Fost dawn ikun hemm l-impatt ambjentali, dettalji dwar ir-rotta marittima u dettalji dwar l-inġinerija. Fih dan il-Ministeru tas-Saħħa u l-Enerġija tnieda unit speċifiku li se jara fost oħrajn li l-istudji jitlestew fil-ħin.